hija waħda qalb in-nies. Fiċ-Ċirkewwa minn barra servizzi għal għawdex ta' kuljum sajfu xitwa numru ta' bwaddasa kemm Maltin u ħafna barranin jiġu biex igawdu, jammiraw u jipprattikaw il-passjoni tagħhom. Ma' dawn ukoll hemm nukleu żgħir ta' nies li qegħdin jaħdmu biex jipproteġu dan is-sit ta' wirt naturali. Martina, iċ-Ċirkewwa għaw 4 dives popolari ħafna. X'tgħidli dwarhom? Ekku, infatti iċ-Ċirkewwa hija waħda mill-iktar dive sites popolari f'Malta u kienet anka klassifikata bħala the 66th best dive globalment. Ġifieri hija dive site ta' prestiġu kbir. Għandna 3 entry points, għandna waħda hawnhekk li tinsab warajna u 2 iktar outside of the parking area. Għandhom aċċessibilità differenti, ġifieri jolqtu jagħtu aċċessibilità lil nies diversi u infatti għandna area li hija baxxa li tibda b'taraġġ żgħir u dak li jkun jista' jikkitja f'Susie's Pool aħna nsibuha. Għandna l-area li fiha t-taraġġ ukoll tinżel f'area naqra iktar shallow u hawnhekk għandna entry point fejn wieħed irid jaqbes għal ġol l-ilma, ġifieri l-kitting irid isir kollu fuq l-art. Yes, minna uftit fin ieħor ħankun hekk jien ukoll. Ħammun nilbis. Dal-patafjum ta' ħwejjeġ u ger imma worth it. Vera tkun worth it l-esperjenza. Jasal Jason Fabri, diving buddy tiegħi li bħal numru ta' għaddasa Maltin huwa ferm kuxjenzjuż għal ħajja ta' taħt il-baħar. Jason, ġibtinna xramijak? Isma, ma tajjiex taħsel u tilbes u tnixxef. Mawx mara tad-dar taħsel ħwejjeġ daqs kif taħxel żgur. Vera? Luckily għandi staff veru tajjeb u meta mmur l-iskola. Aj mama, Jason irġajna jazla. Aj. Minkejja li jieħu n-nies jozzu u xogħlu Jason dejjem ħadem fl-interess li l-abitat tal-baħar ikun salvagwardjat u ħajjar nies bħali l-ewwel waħda ninnamra ma' dan l-isports li fetaħ li dinja oħra. Bħala dives għandna żewġ wrecks hawnhekk għandna l-P29 u r-Rosi li ġew scuttled ġifieri ġew imniżlin taħt l-ilma speċifikament għat-turiżmu. Apparti minn hekk, l-abitati u l-ġeomorfoloġija ta' taħt l-ilma qiegħda speċifikament biex issostni l-abitati u speċi diversi. Allura toħloq dives diversi f'area ċkejkna li diver jista' jagħmel f'ġurnata kważi jew fuq jumejn. Mela għandna wkoll ix-Sugarloaf u dik li għajdula l-Madonna Statue fl-area ta' taħt Susie's Pool u għandna wkoll ir-reefs. Il-Sugarloaf hija a big boulder, a big stone boulder li hija mottija bil-Posidonia oceanica li hija seagrass li hija importanti ħafna u hija infatti waħda mill-ispeċi li nimmonitorjaw biex inkunu nafu l-health status tal-abitati tagħna. Ix-Sugarloaf edha madwar 20 metru font u l-Madonna Statue hija wkoll fl-istess font. U dik kienet impoġġija wkoll speċifikament hemmhekk biex isservi bħala divers attractions u anki tagħti ċertu protezzjoni il-divers li frekwentaw is-sit.
Apparti minn hekk għandna dik li ngħidula Adrian's Reef illi huwa serje ta' blat fil-font at different depths illi wkoll huma miksin b'din is-seagrass Posidonia oceanica. Infatti minn studji li saru fil-passat juri li dan is-seagrass li huwa importanti ħafna u nispjega għalfejn dalwaqt huwa wieħed mill-iktar abitati in the best possible form madwar il-Gżejjer Maltin. Dan is-seagrass huwa importanti ħafna għal 3 raġunijiet. Apparti li isostni il-baħar bl-ossiġnu, dak l-ossiġnu jiġi fuq l-art u ovvjament ikun qed isostni kwalità ta' arja aħjar. Infatti jagħti madwar 70% tal-ossiġnu li nsibu fid-dinja. Apparti minn hekk, minħabba li huwa ħaxix li jikber twil u b'mod dens ħafna, jagħti protezzjoni lil speċi żgħar u anki lil bajt u żgħar ta' speċi bħal ħut pereżempju u anki jservi bħala nursing grounds. Ġifieri ħut u annimali li jieklu l-ħxejjex isibu ikel diversi f'dan l-abitat. Ġifieri u hija speċi illi l-purpose tagħha huwa multifold u ssostni l-ekosistema sħiħa bażikament. Mela, Nature Trust huma il-managers on the ground hawnhekk. Il-proġett beda 3 snin ilu meta l-Malta Tourism Authority approachjat lil Nature Trust li tixtieq ikollha l-ewwel Marine Park f'Malta. Importanti nsemmu li Malta għandna Marine Protected Areas għandna 14-il waħda. Id-differenza hi li bħala Marine Park ħajkun l-ewwel wieħed fejn għandek it-turiżmu u l-protezzjoni tal-abitati jaħdmu flimkien. Bħala proġett huwa il-brainchild tal-Malta Tourism Authority huwa wkoll iffinanzjat mill-MTA. In 2019 meta l-ewwel beda l-proġett kellna sena ta' studji u riċerka. So konna qegħdin narraw xogħol sar qabel, xi studji saru qabel ukoll u nagħmlu anke l-istudji tagħna taħt l-ilma, ġifieri nagħmlu surveys tal-abitati, naraw f'liema stat qegħdin biex ikollna l-baseline data. Min hemmhekk imbagħad aħna nistgħu nikkomparaw in 2 years time malli jidħol fis-seħħ il-management plan xi żvilupp sar f'dawn l-abitati jew jekk kienx hemm forsi xi regress u għandna bżonn nirrevedu l-azzjonijiet tal-management plan. Ma' kull rek li tinżel f'Malta toħroġ notice to mariners min-naħa ta' Transport Malta. Dak ifisser li ċertu attività bħal sajt biex biki kbar, speeding ta' dajes, jiġi kollu kontrollat biex tkun issalvagwardjata il-safety ta' divers u anka tal-abitati ta' fejn niżlet ir-rek. Meta jsir fis-seħħ il-management plan dawn l-azzjonijiet ħajkunu naqra iktar speċifiċi. Ġifieri jkun hemm ċertu limitazzjonijiet fuq id-dajes kemm jistgħu jersqu viċin u jsir iktar infurzar fuqhom. Anki affarijiet ta' sajt, pereżempju, fil-management plan qegħdin naraw li nikkreaw żoni differenti biex l-użu tas-sit ma jkunx konflitt bejn the different activities li jkunu qegħdin isiru. Ġifieri hawnhekk bħalissa l-conservation zone tikkaverja ż-żewġ reks li għandna on site. Ġifieri dajes ma jistgħux jersqu viċin ta' 100 metru minnhom u anke jridu jżommu safe speed.
ikomplu jaslu aktar b'għaddasa. All right, Patrick, kif inti? ħafna. Inti tiddajvi ħafna hawnhekk. U għawek isu tija daħseb dal-waqt jibdew jgħidu l Petrik għawek, u jgħidu l-ċirka għawa. Illum fil-faġġet ma n-neputijax, edha Holiday Malta u sejrin namlu dak li tissejjaħ Trider. Isma' għal divers, kif tibqa' ssib l-entużjażmu li tinżel kull darba hawnhekk Mela u jiena- tibqa' toxa bli tara? Għanajdlek, jina li għawek, niġi isu il-medicina. Ikolli ġurnata ħażina, naqbad kiet niġi għaw, namel sjata kilma u jaddi kollox. Ġivrija kura li aktar minn anything else. Imma għawek, u mux għawek biz, kwalunkwe post, tista tamel 6 dives u ma tarax l-istess ħaġa. Per eżempju, tmur istaħdej l-arkata, tara inna fil-litz, tinżel kwarta wara u ma tara l-ħadd. Kif tikkontribwixxi Patrick inti flimkien ma' nies li jaħdmu favur ovvjament l-ambjent u li iġibu kuxjenza għal dak li hawnhekk? Mela kull darba li jgħidu li se jkun clean up, jekk jirnexxi li noħodha off mix-xogħol, immuru naddaf u tella l-imbarazz kollu li jħalli l-poplu minn il-baħar. U meta jkun irjaw xi service biex naraw il-Possedonja fi xini jew kif inhu l-ambjent hemm isfel, nagħtih Brian, kulħadd tifaħrek hawn, eh? Ħafna. Inti l out minn snin, tintaqa' mad-divers kollha li jiġu għax ovvjament kulħadd ikollu bżonni. Ekku. X'kummenti iħallu l-iżjed il-barranin? Ejja ngħidu hekk dwar dan id-diving site. Mifimni, kull min jiġi fl-aħħar dejjem joħroġ sodisfatt, dejjem inħallu l-indafa, dejjem nagħmlu nejm tajjeb għall-MTA wkoll, għax jiena wieħed mill-ħaddiema tagħhom. U xi jgħidu dwar id-diving site? Id-diving site jieħdu pjaċir ħafna, jaraw naqra ħutu wkoll, jaraw ir-reks ukoll. Ir-Rex naħseb highlight huwa l-barranin. Ħafna jieħdu pjaċir. Għandhom ir-Rozi, għandhom il-P29 ukoll, u xin jitilgħu għandhom kollox magħhom. Għandhom il-parking, għandhom il-Jason, tal-ikel u għandhom fejn jużaw ix-showers u t-toilets kuljum. Proset, u għandhom lilek tilqaħħom bit-bissima. Dik dejjem, jgħidulhom good morning ta' filgħodu. Kollok a protected area. Bil-fors ħat inkoraġġi xi iktar nies lejn dan is-sit. Ġifieri il-post ħajraw hemm ħafna iktar ħut and it's only as good as its protection. U mhux biss id-diving jibbenefitja minn dak kollu għax inti once li inti il-biomass tal-ħut jiżdied barra il-perimeter tal-conservation area. Il-ħut m'għandux lajn joħroġ ġifieri anka s-sajjieda jieħdu pjaċir ħafna bil-marine protected areas għax joqogħdu barra u once li l-ħut jiżdied, once li inti iż-żgħar tħallih jikber u tħallih iferrex, u mbagħad kulħadd ikolli. Fost din il-komunità ta' nies ġenwini li jridu l-aħjar għall-ambjent, illum qawwejt qalbi. U ftit jiem wara bħal donnu n-natura u rritni l-frott ta' dak li tkellimna dwaru. Għaliex waqt dawra fuq il-baħar mal-familja tiegħi, hekk kif dorna l-ponta ta' ċirkewwa, nilmħu xena ta' dniefel li emozzjonatna bl-aktar mod profond. The local traveller would like to thank Motopoint, Gazan Mamo Insurance, Enemed, Mecca Marine, Highfield and Mercury, Ministry for the Environment, European Funds and Lands,
and Ministry for the Environment, Energy and Enterprise. We would also like to thank Nature Trust, Watercolors Dive Center u Techline, Visit Malta, Bioderma, Coca-Cola,